Il-budget li se jkun preżentat fi 17 ta' Novembru se jkun budget ta' responsabilità. Budget li se jkun jinkludi fih numru ta' miżuri biex is-settur pubbliku u dak privat jaħdmu flimkien. Budget li fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat se jkun mibni fuq il-budget ta' qabel. L-ewwel budget kien immirat sabiex jistimula l-ekonomija u kollox qed jindika l-figuri u anke dak li iħossu n-nies fit-triq illi l-ekonomija, ix-xogħol mixin fid-direzzjoni tajba. Mhux l-affarijiet perfetti, mhux li maċ fadal problemi, imma ir-rankatura tajba l-qudiem u fil-pożittività li ħadet l-ekonomija jista' jara kulħadd. F'intervista fuq One Radio, il-Prim Ministru qal li wara li fil-budget preċedenti il-kontijiet tad-dawl raħsu għall-familji, f'dan il-budget il-kontijiet se jorħsu għan-negozji. Dwar il-mekkaniżmu tal-kola, il-Prim Ministru qal li jifhem li 58 ċenteżmu mhumiex biżżejjed, għalhekk ser jittieħdu miżuri biex il-Gvern jgħin iktar lill-familji. Dwar id-dejn nazzjonali, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex kredibbli. Qal li Tonio Fenech kien l-iktar Ministru li taħtu żdied id-dejn b'1,700 miljun, bi 300 miljun minnhom żdiedu bejn Jannar u Marzu tal-2013, fl-istess żmien li pajjiżna kien f'kampanja elettorali. U hemmhekk tidħol id-deficit ta' kredibilità illi dan kien Ministru tal-Finanzi li jgħidilna ħajkun deficit mod u jkun deficit mod ieħor. U qed nitkellem dwar Tonio Fenech għax inkonvint Simon Busuttil ma jifhimx f'dal-qasam, jiġifieri jagħtuh karta, jaqra u tinduna meta jkun tkun qed titkellem ħdeh illi kif toħroġ ftit lilin mill-linja ta' dak li jkollu miktub m'għandux idea fuq xiex qed jitkellem. Aħseb wara kemm għandu kredibilità. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-rapport ta' Moody's u l-previżjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea. Għalkemm dawn ir-rapporti huma ferm pożittivi, il-Prim Ministru qal li ma rridux li s-suċċess fl-ekonomija ta' pajjiżna jitlalna l rasna għax fadal ħafna xisir għall-ekonomija ta' pajjiżna. Żied jgħid li l-Oppożizzjoni iffaċċjata b'dawn ir-riżultati pożittivi qed tgħix f'kontradizzjoni. Jekk tipprova tanalizza ftit id-diskors tagħha l-Oppożizzjoni filli tpinġi diżastru. U filli tgħid ma l-ekonomija sejra tajba, ma sejra tajba għax minħabba fina, minħabba l-Oppożizzjoni. Mbagħad f'mument ma għandkom diżastru fl-ekonomija. Trid tifhem x'qed tgħid, trid tkun konsistenti. L-ekonomija sejra tajba jew le. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-ekonomija tagħna sejra aħjar minn tal-Ewropa. F'din is-sena ħajkollna ir-raba l-ikbar tkabbir fl-Ewropa u s-sena li ġejja pajjiżna se jitla fit-tielet post fit tkabbir ekonomiku, filwaqt li r-rata ta' qatt hija waħda baxxa.